Id-Djoċessi ta' Għawdex ippubblikat ktieb bl-omeliji u l-interventi li għamel l-isqof Mario Grek fis-Sena Marjana. Il-ktieb bl-isem Tibżax tieħu għandek lil Marija li huwa stampat kollu kemmu bil-kulur fih bosta ritratti ta' ġbijat Marjani li jinsabu fil-knejjes ta' Għawdex. L-isqof Grek huwa magħruf għall-omelija tiegħu għax iwassal il-messaġġ b'mod ħaj u li jinftiem. It-titlu Tibżax tieħu għandek lil Marija ittieħed mill-Vanġelu ta' San Mattew meta l-Anġlu kellem lil Ġuseppi biex ma jibżax jieħu għandu lil Marija li kienet qed tistenna tarbija. B'10 jibsa u b'40 omelija u itri pastorali f'250 paġna dan il-ktieb ġie editjat minn Francesco Pio Attart li hu wkoll l-editur tar-rivista Djoċesana Il-Ħajja f'Għawdex. Jirrakkunta il-ġrajja ta' ġensna. Il-poplu tagħna għandu fid-DNA tiegħu din ir-rabta ma' din il-mara, mal-Madonna. U dan jiġduh l-eluf ta' Pellegrini, mhux biss minn Għawdex, mhux biss minn Malta, imma anke minn trufijiet tad-dinja, illi jiġu fis-santwarju ta' Pinu. U allura meta jiena nedejt is-Sena Marjana u r-riflessjonijiet illi għamilt matul dawk ix-xhur huma biss rifless tat-twemmin tagħna. U jiena ippruvajt mhux biss nieħu nota ta' dan imma nipprova l-minnu ngħin biex din id-devozzjoni Marjana kompli titkattar. Marija tappella ħafna għalina, mhux biss għax hija u bħal kull allura tilqa' fi ħdana lill-ulieda anke l-ulied imqarqċejn, imma għaliex Marija hija wkoll dixxieplu. Jiena hawnhekk narani qrib ta' Marija u narana qrib ta' Marija għaliex Marija bħali u bħalek hija waħda li skopriet lil Ġesu, imxiet wara Ġesu u għażlet lil Ġesu. U dan li nawgura illi min qalleb il-paġini ta' dan il-ktieb permezz ta' Marija jasal għand Ġesu. B'dan is-servizz qasir niġu fit-tmiem ta' ġimgħa oħra ta' programm tagħna minn Għawdex. Nirringrazzawkom tal-li oġobkom tażlu l-kumpanija tagħna u nistednukom sabiex terġgħu tkunu magħna bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jiena Alison fis-sem it-tim kollu tal-produzzjoni